It-tqabbil jintuża f'diversi sitwazzjonijiet differenti minħabba l-gost tal-ħoss, il-logħob bil-kliem u għax faċli nimmemorizzawh. F'din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' mar-riċerkatriċi Janika Xkembri Fava sabiex jitkixxef dwar it-tqabbil fil-politika. Il-popolin f'kuntesti topiċi bħal politika jitqanqal biex jibni l-versifikazzjonijiet tiegħu u jkun jista' jikkomunika. Il-partitarji ta' sistema politika tipikament polarizzata f'Malta ħolqu taqbiliet b'inverżjoni bejn it-ton faħħari lejn l-ideoloġija tal-partit tagħhom u t-ton offensiv jew xejjieni lejn il-partit ta' kontrihom. It-taqbiliet politiċi ta' dan iż-żmien sal-aħħar elezzjoni li għaddiet kienu aktar taqbiliet fuq xi melodija minn kanzunetti popolari li fihom il-partitarji jinkludu anke xi kliem vulgari biex inigżu jew anke jqanqlu iktar pika ma' ta' kontrihom. Fost eżempji ta' taqbiliet politiċi li ltqajt magħhom matul ir-riċerka tiegħi se nsemmi xi wħud milli tani Giusy Gatt, riċerkatur ta' tradizzjoni orali u li jeni ħafna fl-istħarriġ li għamilt. Giusy Gatt sema u esperjenza ħafna mit-taqbil li qalli u għalhekk sibthom interessanti ħafna. Gatt beda mis-snin 60 meta l-Arċisqof Gonzi kien tal-interdet lill-Laburisti u lil min jivvotalhom. Skont Gatt, il-Knisja kienet torganizza ħafna laqgħat reliġjużi fuq il-fosos tal-Furjana li għalihom kienu jorganizzaw il-privates minn kull belt u raħal u l-fosos tista' tgħid kienu ikunu maħnuqa bin-nies. Skontu l-iktar importanti kien l-ewwel ta' Mejju li ġie dedikat lil San Giuseppe Ħaddiem u Kristu Re. Dak iż-żmien il-kelliema ma kinux jonqsu milli jsemmu l-edewwa tal-Knisja u kliemhom kien faċilment jinftiem f'kuntest politiku. Kienu kun hemm il-banda u n-nies kienu jafu l-kliem ta' xi żewġ innijiet. Kien jindaq l-innu uffiċjali tal-Vatikan u Gatt baqa' jiftakar it-ton u żewġ strofi minnu. Viva viva il-Papa, viva l-isqof mis-Sir tagħna, illi bħila kbira qed imexxi lil Maltin. Ma nħallux l-edewwa jisirqulna l-fidi tagħna. Aħna konna għadna u nibqgħu mal-Arċisqof Maqudin. Skont Gatt l-aħħar żewġ versi kellhom ukoll verżjoni oħra. Aħna l-Kristu rridu magħna biex noħorġu rebbiħin. Issa dak kien innu imma mbagħad hemm taqbiliet oħra li ħoloq il-popolin, xi drabi f'forma ta' botta u risposta u bla dubju jidħlu wkoll fil-personal. Ngħidu aħna għatta kelliema fir-riċerka li għamilt stqarru din it-taqbila li kienu ħolqu l-partitarji Laburisti li tinkludi isem politikant u l-laqam li tawh il-partitarji Laburisti. Le, imbagħad jissemma l-isem tal-politikant Assassin tal-Maltin. Le, lil jerġa' jissemma l-isem tal-politikant ma rridux. Gatt ukoll qal li din kienet fl-aqwa tagħha fil-bidu ta' snin 70 u f'dawk l-istess snin, speċjalment fid-dimostrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju li l-Labor kien jagħmel, demostrazzjonijiet kbar tista' tgħid bil-belt maħnuqa bin-nies u l-Laburisti kollha jgħidu viva l-kbir Dominku Mintov, kemm hu sinċir lejn Artwelidu, min għandu lali jkompli jżidu min m'għandux naraw x'nagħmlulu, nagħtuh xi daqqa u nitfgħuh minn tulu. U l-qżis li għandu nneħħulu. Viva l-kbir Dominku Mintov. Taqbiliet bħal dawn hemm iktar fosthom din it-taqbila li qaluli qatt ta' kelliema. Mortin Errant Patri Xwejjaħ għas-soluzzjoni ma tanix qedlu jien inżomm ma' Mintov għalli Mintov komunist intu minn għandek u morħud. U jekk jidirlek li żbaljajt inżel kokka u L-ironija u l-parodija huma mezz importanti ta' espressjoni pikuża f'kuntesti bħalma huma l-okkażjonijiet politiċi. Ir-rima hija wkoll ingredjent importanti kemm biex il-popolin tkun faċli għalih li jiftakar it-taqbila kif ukoll biex iwassal it-tingiża ironika kontra l-partit avversarju tiegħu jew it-tifħira li jrid iwassal lejn l-ideoloġija tal-partit tiegħu. Billi dawn it-taqbiliet huma topiċi, importanti li minn żmien għal żmien jinġabru biex ma jintilfux
u anke għax jirriflettu aspetti mill-istorja tal-politika f'Malta. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.